Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu rebbieħ u preżenti fostna. L-imħabba ta' Alla u l-qawwa tal-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ John Spiteri. Eżis ħuti illum nagħlqu l-ottava tal-Għid. Jew aħjar kif hija msejħa wkoll Domenika in Albis. Għalina wkoll dan il-jum il-Knisja tiċċelebra il-festa tal-Ħnina Divina. U dan naraw għaliex dawn huma ħwejjeġ marbutin ma' xulxejn. Il-ħnina ta' Alla hija dejjem fuq dawk li huma tiegħu. Hekk b'dan il-ferħ f'qalbna b'dejn iċ-ċertezza li l-ħnina ta' Alla għalina hija akbar minn kull dnub tiegħi u tiegħek, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijitna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf, matul dawn il-festi tal-Għid, inti tħeġġeġ il-fidej tal-poplu għaddejs tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, id-dixxiepli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fil-għaqda ta' bejniethom fil-qsejm tal-ħobs u fit-talb. Waqa' imbagħad biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Daw kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibiju ġidhom u kull ma jkellhom jaqsmu u jidħol bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Kull jum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu il-ħobs fi djarhom u jissieħbu fl-ikel fi qlub ferħana u safja u kienu jfaħru lill-Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U min jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien, faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu uliet Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħid dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Ru l-mulej għaliex hu tajjeb
għax għal dejjem hija t-tieba tiegħu. B'saħħithom kollha imbuttawni biex naqa', imma il-mulej tani l-għajnuna, il-qawwa tiegħi u l-għana tiegħi il-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajja ta' ferħ u rebħ fl-erejjex tat-tajbin, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Faħru il-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbirek Alla u missier Siedina Ġesu Kristu, li fil-ħnina kbira tiegħu reġgħu illidna għal tama ħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li ja jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt huwa merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqar jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom tintniktu ħafna provi. Bħalma d-deb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex jistħoq ilha tasal għat-tifħir, għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx, intom tħobbuh. Fih għad li issa mintom xtarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu il-għana tal-fidi tagħkom li hu is-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Tu ma semmintax rajtni jgħid il-mulej, ħen jien dawk li ma rawx u emnu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu mbeżza mill-lud bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qal hekk, urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli jferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispirtu s-Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jiżommu għomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax li jgħidulu it-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxiepli l-oħra qalulu: rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom: jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħdx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u idej fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara,
Id-dixxiepli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, għad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmin ta' xrajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxieplu tiegħu li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu u l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum huwa qari tas-sew mimli b'tagħlim u b'kuraġġ. Biżejjed nimnu il-mod ta' kif jispiċċa u jagħlaq il-Vanġelu tal-lum. Dan il-Vanġelu, dan hu l-iskop li jikteb San Ġwan l-Evanġelista. L-iskop ta' Ġwan l-Evanġelista qatt ma kien li jirrakkontalna l-istorja ta' Ġesu. L-Evanġelju mhuwiex kidba ta' xi rakkont, mhuwiex xi ktieb biex ngħidu hekk tal-istorja, imma huwa kidba tal-ħajja ta' Ġesu miktuba għalija u għalik illum. Biex illum jien nagħmel esperjenza ta' Ġesu kif għamluha l-Apostli u kif għamilha Tumas. Nixtieq għalhekk naqsam magħkom riflessjoni qasira fuq 3 kelmiet marbutin ma' din il-festa tal-lum. L-ewwel kelma hija l-ottava tal-Eid. Jew aħjar magħha hemm ukoll marbuta il-kelma Domenika Inalbis. Għaliex it-8 jum? Kif rajna wkoll anke fil-Vanġelu, Ġesu jidher lid-dixxiepli meta hemm Tumas magħhom 8 ijiem wara. U dan in-numru 8 sejrin nisemgħuh matul dan iż-żmien tal-Eid. Id-deriet ta' Kristu jidher dejjem lill-Apostli tiegħu fit-8 jum. Biex nifhmu t-8 jum, irridu nibdew bl-ewwel jum. Il-mod ta' kif beda ir-rakkont illum Ġwanni. U Ġwanni jgħidilna hekk, dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Issa tajjeb inkunu nafu li l-lut il-ġurnata tibda mill-ġurnata ta' qabel, ġifieri u dan ħadd tifhmuh, il-ġurnata tas-Sibt li hija ġurnata qaddisa għal poplu Ludi kienet tibda mill-ġimgħa fil-għaxija hekk kif ix-xemx tibda ninżel għal ħabta ta' 3 jew l-4 ta' wara nofsinhar. Hawnhekk tifhmu għaliex meta ġew biex jidfnu il-Ġesu rridu jidfnuh malaj bil-għaġla, lanqas kellhom iċ-ċans jidilkuh bil-fwejjaħ għax kien se jibda il-jum tas-Sibt. Mela meta Ġwanni qed jgħidilna u jħabbrilna il-qawmien u d-dera ta' Kristu lil Marija ta' Magdala jgħidilna li kien filgħodu kmieni mas-Sebt fl-ewwel jum tal-ġimgħa.
Mela jiġifieri il-ħadd filgħodu kmieni. Imma ma s-sebħ. U hawnhekk jgħidilna dakinhar fil-għaxija. Il-ħadd fil-għaxija. Fl-istess jum huwa jidher lid-dixxipli tiegħu u hawnhekk Ġesu jtawwal il-ġurnata tal-ħadd. Waqt li għallut dik spiċċat għal dawk li huma ta' Kristu qiegħed jibda it-8 jum. Għaliex? Għaliex il-ġimgħa fija 7 ijiem u kull ġurnata tibda u tintemm. Imma it-8 jum huwa il-jum li jiġi inawgurat minn Kristu. Il-jum li fih dawk li jemnu fi Kristu jimtlew bil-ħajja ta' dejjem. Għax waqt li jis-7 ijiem, waqt li jin-natura tagħna biex ngħidu hekk, hija natura ta' 7 ijiem, hija natura li twassalna għal qabar, il-fidi tagħna li jirċivejna mhux grazzi għal qawwa u l-kapaċità tagħna, imma grazzi għal mewt u l-qawmien ta' Kristu li nissilna fl-Ispirtu Santu aħna rċivejna il-ħajja għalkemm aħna bnedmin fina hemm il-ħajja ta' Alla, l-eternità. U għalhekk in-nisrani kull 8 ijiem fit-8 jum kull nhar ta' ħadd jiltaqa' biex jagħmel din l-esperjenza ma' Kristu li jiġġeddu. Araw eżies kemm hi importanti għalina l-Ewkaristija ta' nhar ta' ħadd. Araw kemm aħna żbaljati meta nħarsu sempliċement lejn l-Ewkaristija tal-ħadd qisu xi obbligu. Sakemm għadna nirraġunaw b'dan il-mod, ifisser li aħna għadna nirraġunaw bħal tfal ċkejknin li ma nifhmux l-importanza tal-laqgħa tagħna ma' Kristu r-xoxt. Infatti, f'dan it-8 jum xejdilhom Ġesu lid-dixxiepli, ħudu l-Ispirtu Santu, in-nifs ta' Alla fil-qalb tal-Apostli. U hemmhekk l-Apostli jagħmlu l-ewwel esperjenza tagħhom ta' Kristu r-xoxt u qalbhom timtila bil-paċi. Il-qalb tagħhom li kienet maqaluqa mhux biss bibien magħluqin, imma huma stess infishom magħluqin fil-biża' tiġi jimdawla bil-paċi ta' Kristu. U propju minn hawn ġej l-isem it-8 jum u domenika inalbis l-ottava. Dini, in-nisrani kull 8 ijiem għandu appuntament fiss, għandu il-possibilità li jmiss mhux bidejh kif rid jagħmel Tumas, imma b'qalbu bil-fidi tiegħu il-preżenza ta' Kristu, li jduq l-imħabba ta' Kristu. U dan nistgħu nagħmluh biss mhux weħidna, imma meta aħna miġburin flimkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Anke jekk intom qegħdin magħluqin fid-djarkom, imma qegħdin il-koll maqudin flimkien fl-ispirtu wieħed, qegħdin niċċelebraw din l-ikla tal-mulej. Mela minn hawn ġej l-isem it-8 jum, l-ottava tal-għid. Qegħdin wkoll Domenika inalbis, l-albis ifisser il-libsa tal-magħmudija. Għaliex aħna permezz tal-magħmudija tagħna aħna irċivejna din il-grazzja ta' Alla. Araw eżies kemm kbira il-ħniena ta' Alla. Lilna li bħall apostli min jaf kemm il-darba ittradajnieh, interessanti kif hekk kif Ġesu wara l-passjoni tiegħu iqum u jidher lill-apostli li fil-passjoni tal-qoħ
Jidher lil Pietru li negaħ. Imma fl-istess ħin Ġesu ma joqgħodx iċanfarhom u jgħidilhom ħallejtuni waħdi. Ma kontux kapaċi tissru sija waħda miegħi, ittradejtuni bżajtu. Le. Il-kelma ta' Ġesu lid-dixxipli tiegħu hija Islim għalikom. Għaliex Domenika nalbis? L-albis l-abitu jfisser il-libsa l-bajda ta' dawk li huma mamdejn. Għax fl-ewwel żminijiet tal-Knisja dawk kollha li kienu jitamdu fil-lejl tal-Għid kienu jżommu dik il-libsa bajda fuqhom għal 8 ijiem sħaħ biex jiftakru li issa huma imlibsin fi Kristu. It-tieni punt li nixtieq naqsam magħkom l-aħħar punt huwa Tumas imlaqqam it-tewmi. Għaliex it-tewmi? Min kien it-tewmi l-ieħor? Għandna żewġ tifsiriet interessanti. L-ewwel qabel kollox Tumas fil-kapitlu 11 ta' San Ġwan insibu li kienu li meta Ġesu jirrakkontalhom li sejjer imut, Tumas bil-ħeġġa u bl-imħabba li kellu lejn Ġesu jgħid id-dixxipli tiegħu ejjew nissieħbu miegħu, tridux aħna wkoll immorru u immutu miegħu. Imma sa dakinhar Tumas xtaq biss li jissieħeb isir ħaġa waħda ma' Ġesu u li din laqda tiegħu ma' Ġesu twassal biss għall-mewt u jispiċċa kollox. It-tieni tifsira ta' tewmi, it-tewmi jista' nkun jien u int. Għaliex l-istorja ta' Tumas hija l-istorja tiegħi u tiegħek. Però araw x'jiġri. Għalkemm Tumas jistqar li jrid imiss ma kienx magħhom fl-ewwel dera, min jaf għaliex. Forsi kien għadu mbeżza, forsi kien għadu dubjuż. Ma nafux għaliex. Imma li nafu żgur li 8 ijiem wara il-qawmien ta' Kristu, Tumas jerġa' jmur fil-komunità ta' dawk li jemmnu, fil-komunità tal-Apostli. U hemmhekk l-istess Ġesu ma jċanfrux il-Tumas. Imma lil Tumas jgħidlu kif qal lil sħabu l-Apostli Islim għalikom. Imbagħad jitolbu biex imiss l-idejn u l-ġenb tiegħu. L-idejn ta' Ġesu li huma idejn li jbierku, idejn li jaħfru, idejn li jaħslu saqajn l-Apostli. Il-ġenb ta' Ġesu minn fut huwa il-ġenb mimli imħabba li permezz tal-Magħmudija jidħlu f'ġenbu u jsiru ħaġa waħda fi Kristu dawk li jemmnu. Hawnhekk għandha sens ta' Tumas. Fejn qabel Tumas irid imiss għax għadu bniedem li għandu ftit fidi, imma issa għax jagħmel l-esperjenza tal-irxoxt bil-fidi tiegħu jistqar lil mulej u jgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Dan kollu eżies għalija u għalik nistgħu niġbruh f'dak il-kliem sabiħ li qalilna San Pietru fit-tieni Ittra. U hawnhekk tidher il-kobor tal-ħniena ta' Alla. Il-ħniena ta' Alla eżies ma nistax inġarrabha jien waħdi sempliċement personalment, imma l-ħniena ta' Alla inġarbuha nagħmlu esperjenza tagħha meta aħna nimtlew bil-fidi, meta aħna flimkien inħeġġu lil xulxin bil-fidi. Meta aħna wkoll insiru parti sħiħa minn Kristu. Aħna li rċivejna l-Ispirtu tiegħu. Meta aħna nidħlu fil-ġenb minn fut ta' Kristu, f'imħabtu. U hekk aħna insiru nies li kapaċi jinħobbu. Kemm huma sbieħ, kemm hu
kliem ta' tifħir u li jagħmlilna kuraġġ il-kelmiet ta' Pietru. Meta qalilna lilu għalkemm ma rajtuhx, intom tħobbuh. Fih għad li issa mintomx tarawh, intom temnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu il-għana tal-fidi tagħkom li hu is-salvazzjoni tagħkom. Ejjew għalhekk illum, il-jum tal-mulej, lejt tal-ġimgħa, ninġabru stess mill-familji tagħna, mid-djar tagħna, u nħallu joħroġ minn fomna kliem biss ta' tifħir. Għaliex Kristu jiġi fostna biex jagħtina slim tiegħu, biex jurina il-ħniena infinita tiegħu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew għalhekk bħal Tumas aħna wkoll nistqarru il-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn miet skont il-kotba mqazza, u tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li huma jum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fihom mill-profeti fi knisja waħda, qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-padri tal-Knisja jgħidulna li għal kull nisrani biżżejjed kelma waħda tal-Evanġelju biex timlilu qalbu bil-paċi. Jew għalhekk aħna li lqajna din il-bxara it-tajba b'fiduċja fl-imħabba u l-ħnina ta' Alla inresqu it-talbiet tagħna. Qegħdin ngħixu fit-8 jum mulej. Il-jum li jinti ġedditna ħatkun il-Knisja tiegħek li turina iżbuħija ta' xi tfisser ninaqdu flimkien fi spirtu wieħed biex fih infaħru lilek u nuru mħabbitna lil xulxejn. Nitolbu. Inġbartna mulej fiex naċċelebraw l-ikla tal-għid, il-qsejm tal-ħobs li huwa xhieda tal-imħabba tiegħek. Atina il-qawwa u nitolbu kbirek lil dawk kollha fostna li propju f'dawn il-ġranet ta' epidemija qegħdin jagħmlu l-ħila kollha tagħhom, l-enerġija tagħhom biex jaqsmu u jgħinu lil dawk ħuthom li huma morda fil-bżonn jew weħidhom. Nitolbu. Tumas, emmen mulej għax rak, imma mbagħad jistqarrek bħala il-mulej tiegħu, is-Sinjur tiegħu, bħala dak li jħossu miegħu dejjem. Għamel li aħna wkoll mulej, kuljum inħossu il-preżenza tiegħek fil-qalb tagħna biex hekk qalbna ma tkunx imdalma bid-dnub tagħna imma imdawla bil-ħniena u l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-mara ta' qalb kbira li mhux biss fetħet qalba għalik imma ħajjita kollha
kienet moti għalilek. Ixħet il-barkiet tiegħek fuq il-familji tagħna, fuq il-komunitajiet tagħna, il-parroċċi tagħna, fuq il-gżejjer tagħna. Għamil li aħna wkoll inkunu nies li jagħtu xhieda tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna. Atina il-ħajja ġdida fejk bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Ħajonfoħ fina il-ħajja u ta' dejjem għaliex int tgħix għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tal-poplu tiegħek biex dak kollha li jiġġeddu bl-istqarrija ta' ismek bil-magħmudija jiksbu ilena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U il-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu erret il-mewt tagħna. Bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha kienu jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni.
u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla. Ma ninsewx hekk Ġesu bl-Ispirtu Santu li tagħna aħna lill-Alla nistgħu nirreferu għalih kif tassewu għalina bil-kelma ta' missierna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u bimħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedra għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissit wis-sultan, bebi fuq il-mem, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għamil mew, Kristu jsalta l-ħaj, Namlu flimkien tqarbina tax-xewqa. U Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok
li tiġi fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-għid tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Siedna. Nixtieq nagħmlilkom appell importanti eżjes telespettaturi. Illum huwa l-ħadd tal-ħnina divina. Ma kif rajna u rajna, il-ħnina divina aħna nirċevuha biex aħna nsiru tewmin ma' Kristu. Nies li kapaċi jħennu. Nies li jaħsbu fl-oħrajn. Kif kienet l-ewwel komunità nisranija li kienet mhux biss tinġabar biex taqsam u tiċċelebra l-Ewkaristija, imma kienet taqsam anke mal-oħrajn il-ġid materjali tagħhom. Nixtieq inħeġġiġkom biex illum min għadu ma pataħx l-offerta tiegħu ninaqdu biex niġbru dawk il-ftit eluf li baqa' diġà jinġabru 40,000 jonqos madwar 10,000 euro biex ikun jista' jinxtara dan il-ventilator għal persuni li jistgħu ikollhom bżonnu. Ejjew nagħmlu dan l-att ta' karità. U dan tistgħu tagħmluh billi titħlu fuq il-Facebook page tas-Santwarju jew tad-Djoċesi ta' Għawdex u hemmhekk issibu in-numru tat-telefons fejn intom tistgħu iċċemplu u skont in-numru tat-telefon li hemm tistgħu tagħmlu l-offerta tagħkom. Jew inkella tibatu ċekk indirizzat Djoċesi ta' Għawdex COVID-19 u tibatuh jew l-indirizz tas-Santwarju ta' Pinu jew anke direttament lill-Kurja tal-Isqof ġewwa Għawdex. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu ngħixu fil-ferħ u fil-paċi ta' Kristu r-xost. Alleluja, alleluja. Maria